4 xhur wara li sar kap tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija għadu ma ħatarx ix-shadow cabinet tiegħu. B'Delija ħalla kollox kif għamel il-kap ta' qablu Simon Busuttil għax qed jibża li jekk jagħmel bidla din malajr tista' turta xi wħud mid-deputati tiegħu. B'Delija jażel li mal-grupp parlamentari jkun kawt, dan bit-tama li ma jtuħx iktar inkwiet bħalma tawħtu l-xhur li għaddew kemm ilu li sar kap. Il-Gazzetta kulħadd żvelat kif ħafna fil-Partit Nazzjonalista qed jinterpretaw dan bħala sinjal ta' djufija kbira, fejn għalkemm jipprova jagħti impressjoni differenti, Adrian Delija għadu ma ħax kemm xtaq il-kontroll tal-partit li jmexxi. L-ex kap Simon Busuttil għażel ix-shadow cabinet fit-22 ta' Ġunju, meta kien diġà qal li mhux se jibqa' kap tal-partit. B'Adrian Delija għadu lanqas biss ħatar kelliema s-suġġetti li kellu Jean-Pierre De Bono li ġedilu s-siġġu parlamentari wara ħadd iktar fil-partit ma rċedijulu. Jean-Pierre De Bono kien responsabbli mis-settur importanti tal-enerġija u l-ilma u llum il-Partit Nazzjonalista għadu mingħajr kelliem dwar dan is-suġġett importanti. Iktar minn hekk huwa sigriet magħruf li hemm nies bħal Herman Schiavone li Delija jixtieq isihom rwol iktar ċentrali, iżda li set joqgħod lura. Fil-fatt li Herman Schiavone rid jagħmlu whip, iżda mbagħad kien ħaruf tas-sagrifiċċju għaliex intgħażel Robert Kutajjar biex il-frosta der jafda għan deputat li fit-tellieqa għall-kap kien xi ftit jew wisq newtrali.